int fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Għax inlilek irridek aħjar. U l-moment li inti tkun aħjar, il-poplu jkun aħjar. Il-moment li inti tkun aħjar, il-poplu jkun aħjar, u l-familja tkun aħjar, pajjiżna jinċert li se jkun aħjar. Ikollok ħajja aħjar f'pajjiżna. Dan sostnieħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu nħadd filgħodu fuq il-programm Analiżi. Waqt l-intervista Bernard Grech tkellem dwar id-diversi temi li qed jaffaċċja pajjiżna fosthom il-pjaga tal-għoli tal-ħajja, is-serq tal-benefiċċji soċjali, is-serq ta' miljuni ta' vitals u steward, l-ambjent u s-saħħa. Bernard Grech qal li matul din il-ġimgħa waqt l-attivitajiet tal-indipendenza, il-Partit Nazzjonalista kompla jnissel it-tama f'dawk in-nies li qed iħossu li l-pajjiż sejjer lura huwa saħaq li it-tama trid twassala wkoll bil-ħidma, bil-fatti u bid-deċiżjonijiet. Hawnhekk huwa aċċenna li rridu ntejbu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Meta jkollok pajjiż illi sfortunatament jieħu il-front pages fil-Gazzetta Internazzjonali for the wrong reasons, ħabba l-korruzzjoni, ħabba qtil ta' Defni, ħabba il-mafja f'Kastilja, imħabba diversi affarijiet marbutin mal-Labor f'daw l-aħħar 10 snin, dawn ikunu kollha qegħdin innaqru mir-reputazzjoni tagħna. Mela jien determinat waħna wkoll flimkien iffukati biex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna nkomplu dejjem intejbuha. Bernard Grech qal il-gvern ta' Roberta Bela huwa gvern bla pjan, gvern li twilet fl-iskandli u fil-frodi, huwa aċċenna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem għal pajjiż ġust fejn ikun hawn opportunitajiet għal kulħadd. Jien irrid pajjiż ġust. U meta jirnexxielna u se jirnexxielna li mmorru u aħna nwettqu pajjiż ġust, inti tgħix pajjiż fejn tħossok stmat, fejn tħossok li inti m'intix inqas minn ħaddieħor, fejn tħossok li minnu b'saħħtu ma jistax ikisser lil minnu dajjef, fejn tħossok li inti ma tkunx emarġenat, fejn tħossok li inti sa taħdem u tasal, fejn tħossok li inti sa tistudja u tirnexxi, fejn tħossok li inti sa tibni u tiftaħ in-negozju tiegħek u tasal daqs ħaddieħor. Apparti minn hekk Bernard Grech qal l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna huma maħtufin minn Roberta Bela fejn fil-frodi li laħqu l-miljuni ta' vitals u steward, il-Kummissarju tal-Pulizija baqa' siket. L-Prim Ministru ma fetaħ il-kawża li jednilu fuq tal-vitals u laqqas il-Kummissarju tal-Pulizija għadu ma ressaq lil dawk in-nies li l-qorti qalet il-qorti iddikjarata li sar frodi u l-Kummissarju tal-Pulizija għadu riqet. Għadu ma investigax u għadu ma ressaqx lil dawk li ħadu mhux 1000, mhux 5000, mhux 10,000 euro, ħadu 400 miljun euro u aktar mill-flus tiegħek, mill-flus tiegħi, mill-flus tal-poplu Malti u għawċi kollu. Hemmhekk tara kemm l-istituzzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija hija maħkuma fl-interess ta' Robert Abela biss. Waqt l-intervista Bernard Grech fakkar fuq il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn ikonna ekonomija li tiffoka fuq il-kwalità u mhux kwantità, dan fil-waqt li jkollna impjiegi ta' kwalità fost proposti oħra, dan fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li s-saħħa trid tibqa' priorità f'pajjiżna. Is-saħħa ta' pajjiżna trid tibqa' priorità. Imma tibqa' priorità jekk jibqgħu ninvestu fit-tobba, fin-nurses, fil-ħaddiema kollha tagħna, imma żgur ukoll fl-isptarijiet. Sptar ġdid f'Għawdex. Ma mhux biss. L-isptar San Luqa nirriabilitawh ħalli nipproponuh u noħorġuh għall poplu Malti u Għawdex. L-isptar ukoll mentali ġdid li rridu nagħmlu. Mhux biss imma l-isptar mentali biex nittekiljaw is-saħħa mentali, imma wkoll ikonna ħabs partikolarment għaż-żgħażagħ tagħna biex nindirizzaw dan il-fenomenu li qiegħed jeffettwa il-ħafna u ħafna nies. Bernard Grech saħaq li għal-Partit Nazzjonalista il-poplu huwa fiċ-ċentru tal-politika tiegħu fejn il-mument li pajjiżna ikun aħjar, il-poplu ikollu ħajja aħjar f'pajjiżna.